F'dak iż-żmien telaq Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu lejn l-irħula ta' Ċesareja ta' Filippu. Huma u mexjin lid-dixxipli tiegħu għamilhom din il-mistoqsija: Min jgħidu n-nies li jien? Weġbuh u qalulu: Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija, u oħrajn wieħed mill-profeti. Imma intom, staqsihom, intom min tgħidu li jien? Qabes Pietru qallu: Inti il-Messija. Imbagħad ordnalhom ħafna biex ma jitkellmu ma' ħadd fuqu, u beda jgħallimhom fuq li kien meħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, ikun miċħud mill-anzjani u mill-qassisin il-kbar u l-kittiba, joqtluh u wara 3 ijiem jerġa' jqum. Fuq dan kellimhom ċar. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu. Iżda hu dar ħares lejn id-dixxipli tiegħu u ċanfar lil Pietru qallu: Itlaq minn qudiemi, ja Xitan, għax m'intix taħseb fil-ħwejjeġ ta' Alla, imma f'dawk tal-bnedmin. Sejjaħ lejh in-nies flimkien mad-dixxipli tiegħu u qalilhom: Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi u tal-Evanġelju isalvah. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Minu Ġesu għalik? F'ħin opportun, Ġesu iġarrab lid-dixxipli tiegħu bil-mistoqsija kruċjali: Min jgħidu n-nies li jien u min tgħidu intom li jien? Ġesu kien ikkunsidrat mill-maġġoranza tal-poplu f'Israel bħala bniedem kbir ta' Alla, anki ikkumparat mal-akbar fost il-profeti, Ġwanni l-Battista, Elija u oħrajn. Pietru stqarr li Ġesu kien il-Messija. L-ebda bniedem ma seta' jirrevela dan lil Pietru, kien biss Alla nnifsu. Kien l-ewwel dixxiplu li għaraf lil Ġesu bħala il-Midluk, il-Messija u l-Kristu. U f'San Mattew kapitlu 16 vers 16 insibu li qallu wkoll li hu l-iben uniku ta' Alla. Madankollu, il-fidi ta' Pietru tgħaddi minn prova meta Ġesu jispjega l-bżonn għall-Messija li jbati u jmut sabiex il-ħidma tas-salvazzjoni ta' Alla titwettaq. Kif inħasdu d-dixxipli meta semgħu dan il-kliem? Kemm huma differenti il-ħsibijiet u t-triqat ta' Alla minn dawk tagħna l-bnedmin. Permezz tal-umiljazzjoni, tas-sofferenza u tal-mewt fuq is-salib, Ġesu kisser il-qawwa tad-dnub u tal-mewt u rebaħ għalina u għas-salvazzjoni tagħna. Il-mulej jgħaddi wkoll lilna b'mod personali mill-prova bl-istess mistoqsija: Int, min tgħid li jien? U jekk ser twieġbu li hu il-mulej, qed tħallih ikun il-mulej, jiġifieri is-sit ta' kull ma int, ta' ħsibijiet, tax-xewqat u tal-azzjonijiet tiegħek? Inti taħseb kif jaħseb Alla? Jew toqgħod fuq li taħseb int li jista' jkun żbaljat?
mulej Ġesu. Jiena nistqar u nemmen li inti il-Messija, l-iben ta' Alla l-ħaj. Inti l-mulej u s-Salvatur tiegħi. Għamel li l-fidi tiegħi tkun qawwija bħal dik ta' Pietru u għatini li nitkellem u nixhet għalik bil-kuraġġ kollu quddiem l-oħrajn ħalli huma wkoll jaslu biex jarfu lilek b'mod personali bħala l-mulej u s-Salvatur u jikbru fil-għarfien tal-imħabba tiegħek. Għażiża Ommi Marija, għenni biex bħalek jiena nħalli l-kelma ta' Alla titnissel fija, ħalli hu ikun iċ-ċentru ta' dak li naħseb, ngħid u nagħmel. Amen.